L-erba' wara nofsinhar il-Ministru ta' Edukazzjoni Owen Bonnici nieda think tank sabiex janalizza u jfassal it-triq il-qudiem għall-edukazzjoni fl-era ta' wara l-COVID-19. Iżda milli jidher dan it-think tank wasal b'sorpriża mhux biss għall-ġurnalisti u l-pubbliku, iżda wkoll għar-rappreżentanti tal-aktar komponent importanti fil-proċess edukattiv, l-għalliema u l-edukaturi. Fil-fatt, inqas minn siegħa wara li ntemmet il-konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Owen Bonnici, il-Union tal-għalliema l-MUT fi stqarrija qalet li t-think tank kien qiegħed jinħemma minn wara dar kulħadd. L-MUT qalet li mhuwiex involuta f'dan il-forum u għaldaqstant mhux qed tirrikonoxxi dan il-grupp. Il-Union komplet li dan il-think tank żgur mhux rappreżentattiv tal-esperjenza fil-qasam inkluż tal-edukaturi infushom. L-edukaturi fil-klassi u fl-iskola huma l-esperti u ma jistax ikollok analiżi u riflessjonijiet mingħajr din l-esperjenza vasta tagħhom, ittemm l-MUT. Dan huwa l-aħħar minn sensiela ta' inċidenti fejn jidher li Owen Bonnici beda fuq siq ħażina minn mindu jingħata d-Dikasteru tal-Edukazzjoni minn Robert Abela. Il-ġimgħa li għaddiet fuq Facebook Owen Bonnici urta ħafna għalliema meta taxxifhem li qed jgħidilhom kif għandhom jagħmlu xogħolhom. Post li qajmet u waslet biex il-Ministru jneħħiha u jerġa' jikteb fuq Facebook biex jipprova jiġbor ġieħu mal-għalliema. Ġimgħa wara Owen Bonnici jerġa' jagħmilha. Iwaqqaf grupp biex ifassal il-qafas edukattiv fir-realtà ġdida tal-COVID-19 u jħalli l-qalb tħabbat tas-sistema edukattiva, l-għalliema u l-edukaturi barra minn din il-ħidma.